Lingwa sessista hija lingwa li tissuġġerixxi immaġni stereotipika tar-raġel u tal-mara. Jiġifieri kif inhu jew kif għandu jkun ir-raġel jew kif inhi u kif għandha tkun il-mara. Lingwa sessista hija wkoll lingwa li tesprimi inklinazzjoni jew preġudizzju favur xi sess u tiddiskrimina kontra s-sess l-ieħor, x'aktarx ikun is-sess femminili. Xi snin ilu l-Akkademja tal-Malti organizzat seminar propju fuq dan is-suġġett biex tara jekk il-lingwa Maltija hix lingwa sessista. Għal dan il-għan kienet organizzat dan is-seminar li għalih stiednet 7 kelliema li trattaw is-suġġett minn aspetti differenti. U wara l-preżentazzjonijiet tagħhom saret diskussjoni mal-udjenza li kienet attendiet. Twildet l-idea li noħorġu dan il-ktieb biex ikun rifless dak kollu li ġie diskuss waqt dan is-seminar. Il-ktieb huwa mqassam f'7 taqsimiet. Nistgħu ngħidu li l-ewwel żewġ preżentazzjonijiet, waħda miktuba minn Thomas Patch u l-oħra minni, jitkellmu dwar ir-relazzjoni li teżisti bejn il-lingwa u s-soċjetà u ċ-ċiniet tifsira eżattament tal-termini ġens, ġeneru u sess. Sess huwa dak il-fattur bioloġiku illi nitwieldu bih mela minn natura tagħna meta nitwieldu aħna nkunu raġel jew mara. Il-ġeneru huwa aktar flessibbli. Il-ġeneru huwa l-interpretazzjoni tas-sess. Mela allura jekk inti għandek soċjetà partikolari illi fiha irġiel u nisa, persuni differenti naturalment, il-ġeneru jvarja skont is-soċjetà, jvarja soċjalment u jvarja kulturalment. Il-ġens huwa marbut strettament mal-grammatika. Żewġ preżentazzjonijiet oħra, waħda ta' Joseph Galdes u l-oħra ta' Angela Kallus, jitkellmu dwar it-termini li nużaw biex nirreferu għal mara li tkun fi professjoni jew li jkollha ċertu kariga. Kif ħan nirreferu għalija, pereżempju bħala spettur jew spettura, avukat jew avukata, notar jew notara. Ix-xogħol ta' John Zammit ukoll jitratta it-tema suġġett minn dan l-aspett però fil-qasam ġurnalistiku. Zammit jinvestiga kif il-ġurnali Maltin jirreferu għal mara li tkun fi professjoni u jqabbel is-sitwazzjoni lokali ma' dak li qed jiġri f'pajjiżi oħra Ewropej, bħal ngħidu aħna l-Italja, Franza u l-Ġermanja, pajjiżi li jitkellmu lingwa li bħal Malti fiha nsibu s-sistema tal-ġens grammatikali. Mhux kull lingwa għandha l-ġens grammatikali, il-Malti inserta li għandu l-ġens grammatikali. Bħal lingwi oħrajn, xi lingwi oħrajn li għandhom l-istess ġens, it-Taljan pereżempju, u terġa' mhux kull lingwa li għandha l-ġens grammatikali taħdem bl-istess mod. Insemmi każ sempliċi. Pereżempju fil-Malti radju, in-nom radju, ir-radju l-ġdid, xtrajt radju ġdid huwa maskil. Mentri jekk tħares leħ mill-aspett Taljan, mill-lingwa Taljana, la nuova radio. Sewa radju hemmhekk sar femminil. Allora minn lingwa l-oħra, il-ġens grammatikali varja, mhuwiex fiss, mhuwiex l-istess. Ix-xogħol ta' Rini Riviera jiffoka fuq il-qwiel Maltin u kif dawn jiddeskrivu l-mara. Fil-waqt li fil-paper tagħha, Josen Kutajjar tagħti abbozz ta' linji gwida li jistgħu jużawha daw kollha li jkunu qegħdin jabbozzaw xi rapport biex kemm jista' jkun ma jużawx lingwa sessista imma jużaw aktar lingwa inklużiva. L-Akkademja tittama li b'din il-pubblikazzjoni toħloq aktar kuxjenza dwar il-mod li bih nitkellmu biex kemm jista' jkun ma nkunux sessisti biex inkunu aktar ġusti u ma nonqsu lil ħadd. Tittama wkoll li din il-pubblikazzjoni isservi ta' bażi għal aktar diskussjonijiet li żgur għad iridu jsiru dwar dan is-suġġett fil-kwadru ta' lingwa aktar inklużiva.